Illum tressaq il-qorti r-raġel il-ħamis ħarab mill-kustodja ta' infermierek kif ittieħed l-isptar Mater Dei mill-isptar Monte Carmeli. Waqt ix-xhieda tiegħu Jesmond Cassar ta' 39 sena minn Bormla qal li l-bieraħ ħarab minħabba li l-persuna li taqsam iċ-ċella miegħu f'Monte Carmeli kienet qed tiffastidjah sesswalment. Cassar ħarab mill-kustodja tal-infermier tiegħu hekk kif ittieħed l-isptar Mater Dei wara li huwa allega li kellu uġigħ serju. U jinsab fuq libertà provizorja fejn waħda mill-kundizzjonijiet imposti mill-qorti kienet li jinżamm Monte Carmeli sakemm jieħu kura minħabba droga. L-ispettur Spiridione Zammit tal-appena ta' ħabs għax qal li Cassar mhux bniedem li jista' jkun fdat. L-avukat difensur Mark Mifsud Kutajjar qal li mhux minnu li ħarab mill-kustodja tal-pulizija għax fil-ħin li ħarab ma kienx akkumpanjat minn pulizija. Is-sentenza f'dan il-każ mistennija tingħata nhar it-tnejn li ġej sa dan it-tant Jesmond Cassar se jinżamm taħt arrest preventiv fil-faċilità korrettiva ta' Kordin.